L-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli qal jħossu xxukjat b'dak li qed joħroġ fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Jgħid li inkwetanti li fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tisma' lil George Farrugia jtenni li biex timxi f'dan il-pajjiż trid tħallas. L-iktar ħaġa li tinkwetani, illi jekk aħna issa se niġu in this frame of mind, illi ngħidlu biex timxi f'dal pajjiż, mhux kemm inti tajjeb jew kemm int onest, le. Għal titħallas jew ma taħdimx. Xhieda ta' dan huwa r-rigali li kienet jixtri għall-uffiċjali tal-Malta għal Frank Portelli. Cufflinks, qatt ma kelli cufflinks. Ta' kważi 1,000 euro. Kważi 1,000 euro, qed tifhem. U dej jagħtihom hekk, isu Father Christmas beda jqassam l-affarijiet, jiġifieri ħanajduha. U snin twal, sena wara sena wara. Oġo moħħu hemm, jekk ma tħallax ma taħdimx. Għal korruzzjoni fuq l-iskandlu tax-xiri taż-żejt, il-poplu Malti spiċċa jħallas bilali fuq il-kontijiet tad-dawl, petrol u diesel. Jaġa kriminali. Imma aħna qed inħallsu għaliha b'ħafna modi. Kull wieħed waħda minnha. Inti qed tħallas għaż-żejt u petrol u diesel u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma iktar għoljin. Semma l-każ ta' fejn inxtraw vapuri biż-żejt u kromu ma stess bi flus il-poplu. Hemm stejjer kbar wara l-Parliamentary Accounts Committee għadhom laqas biss li saqsu fuq. Dak kien jixtru l-vapuri. Jixtru l-vapuri u jikruhom lilhom infushom. Bi flusna. Frank Portelli qal li bil-commissions li nħarġu f'ammonti kbar ta' euro, il-pajjiż kien jibni mal-5 sptarijiet tal-onkoloġija. M'għandix tal-onkoloġi hospital aħna u se jiswa 70 million. 5 minn dawk. Dawk il-commissions li qegħdin ngħidu il-valur ta' dal-commissions. Jgħid li l-iskandlu tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt imur lura snin. April 2005, iċ-chairman tal-Malta kien hawn shortage tal-gas għal min jiftakar. U kien offra r-riżenja. U l-Ministru ta' dak iż-żmien ma ċċettajiex ir-riżenja. Allu għax kien hawn shortage. Għalija hemm sarja tad-DOI is-siba dina. April 2005, qed nitkellem mill-memorja, il-karta vojta ġibta miegħi mill-memorja. Fl-imnarja 2005, iġifieri 3 xhur wara biss, ma ġiex jarġa' riappuntat. Frank Portelli tenna li kien hemm min jaf dwar dan il-każ ta' korruzzjoni, iżda ma tkellem xejn. Inti qed tgħidli li kien hemm min kien jaf Bil-fors. b'dak li għaddej u ma tkellimx? Bil-fors. Bil-fors. Tkellem ukoll dwar il-każ tal-MOBC li ngħata lill-privat. Bisi, hija tal-gvern. Iċ-ċempilla meta ċempilla kienet m'għandix post. Vojta. Biex taħdem, l-MOBC kienet l-ewwel tal-Malta mbagħad biħħal il-gvern insom u kienu se jipprivatizzawa u ma stess, l-istess nies. L-istess nies. Hawn ukoll trid tintrefa r-responsabilità, anke jekk fin-nofs hemm il-qraba. Ti tista' taf dan persuna jista' jkun jiġi minnek. Kif fil-fatt kien. And he lets you down in a big way. Sewa, minti titerfa' r-responsabilità politika issa. Huwa qal li fl-istess ħin li kien hemm itħaxxem butu, oħrajn bdew jibżgħu jixgħelu l-heaters u jiżgħu affarijiet bażiċi oħra minħabba l-kontijiet tad-dawl. Hija mit pazjent anzjan bil-hypothermia għaliex jibżgħu jixgħalu il-heaters. Dik li tfisser, meta inti tibżam il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, dik li tfisser. Fl-aħħar net. U ħadd ieħor jieħu dal-commissions. U ħadd ieħor jieħu dal-commissions. Għax dik il-paragun imbagħad. Sew mela ta' laqas jaf kemm għandu fil-kontijiet flus u fil-konti eċetera. U ħadd ieħor qed jibżgħu qed imur bil-bart.